Sabiex jgħin lil dawk milquta finanzjarjament mill-COVID-19, il-Gvern ser jagħmel tajjeb għal 80% tal-kirjiet għal dawk li applikaw għal benefiċċju rivedut tal-kera. Ħabbar dan il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrigue Galdes waqt konferenza tal-aħbarijiet bl-aħħar aġġornamenti dwar dan il-benefiċċju rivedut kawża tal-impatt tal-COVID-19. Numru ta' familji ser jibbenefikaw saħansitra minn 80% tal-prezz tal-kera biex ikunu jistgħu jlaħqu ma jitilfux id-dar tagħhom. Il-Ministru Galdes semma li dawk eliġibbli huma persuni li tilfu l-impjieg tagħhom, persuni li ġew sospiżi mix-xogħol b'mod temporanju u persuni li jaħdmu għal rashom li waqfilhom jew naqsilhom drastikament id-dħul tagħhom minħabba l-imxija tal-COVID-19 kif ukoll dawk l-individwi li għaddejjin minn vjolenza domestika. Il-Ministru Galdes spjega kif 28% tal-applikazzjonijiet kollha li ġew sottomessi sa issa ġejjin minn persuni li jaħdmu għal rashom u li qabel ma kinux jikklassifikaw għall-iskema tal-benefiċċju tal-kera. Minnaħa l-oħra, 72% tal-applikazzjonijiet ġejjin minn impjegati li jew tilfu l-impjieg jew qed jaħdmu inqas kawża tal-COVID-19. Intant mindu saret ir-riforma fil-liġi tal-kera ġew irreġistrati 8,000 kuntratt ta' kirja mal-Awtorità tad-Djar. Fil-fatt il-Ministru Galdes flimkien mal-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Leonid Mekej spjegaw li ħafna minn dawn il-kuntratti ġew irreġistrati online. Is-Sur Mekej ħabbar ukoll li għal dawk li xtraw proprjetà mingħand l-Awtorità tad-Djar u li sal-lum kienu qed iħallsu l-kirja ġie implementat moratorju ta' 6 xhur sabiex itaffi l-ispejjeż fuq il-familji. Ħabbarna wkoll illi persuni illi xtraw xi post mingħand l-Awtorità fil-passat għadhom qegħdin iħallsu lill-Awtorità imma ntlaqtu minn xi sitwazzjoni jew ċirkustanza relatata ma' telf ta' impjieg jew problemi ta' saħħa, dawn ħajnataw moratorium għal numru ta' xhur li huwa 6 xhur. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Leonid Mekej spjega wkoll l-Awtorità issospendiet ħlas addizzjonali għal dawk li ma jirreġistrawx il-kuntratt tal-kirja sa xartiem wara li dan jidħol fis-seħħ. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.